tagħhom. Jiena għal puntu l-fatt li naħdem, allura inħoss dak li jħoss il-poplu, imbagħti dak li jbati minnu l-poplu, u nsofri dak li jsofri minnu l-poplu. Jiena illum nista' ngħid li 35 sena fix-xena politika, ili naħdem għal pajjiżi 35 sena, u nibqa' naħdem sakemm Alla itini l-omor biex nibqa' niddefendi pajjiżna. Mela, kif sejjer bħalissa l-Partit Popolari u x'risponsa tikolkom minn nies? Nafu li hawn rekord ta' nies donnu bħalissa bla partit. Li hawn min jinterpretaħħa xi ħaġa tajba u hawn min le. X'qed tħoss bħalissa li tara tintaqa' Ara, il-fatt li aħna bdejna sentejn u nofs ilu, aħna partit ġdid. Jiġifieri ma nistax nippretendi mirakli. Biss meta bdejna minn xejn, illum nirringrazzja lil Alla kull waqt, kull ħin u kollu mument, in-nies qed iħarsu lejna, hemm nies mill-kamp politiku laburista u mill-kamp politiku nazzjonalista, illum mhux talli biss qed iħarsu lejna, talli qalulna straight li għandna s-sapport tagħhom. Tgħid li tieħu gost, iva nieħu gost, però kemm nieħu iktar gost, right? Li kieku ma kellix għalfejn noħroġ jien. Li kieku iż-żewġ partiti jagħmlu xogħolhom. Fimt? Tajli x'intajt, għalfejn qed tajt hekk. M'intix kuntent bħala kap tal-partit, mela le. Iva kuntent. U kuntent illi bil-mod il-mod il-partit qiegħed jikber, bil-mod il-mod il-partit qed jerbaħ il-fiduċja tan-nies, qed jerbaħ il-kredibilità li mhux faċli ġiba. Għax meta inti għandek żewġ partiti li kellhom give and take kultura ta' 100 sena kull wieħed u iktar, inti qed tiġilet kontra dik il-kultura biex il-poplu jemmen fik. Dik il-reliġjon kważi. Żgur. U għal ċertu nies il-partit huwa r-reliġjon. Sewwa. Iva, illum qed jersqu nies lejna, għandna kandidati ġodda u nħeġġeġ iktar nies biex javviċinaw dan il-partit umli, sewwa għandna bżonn iktar kandidati, iktar ma nkunu, iktar aħjar, jiena nixtieq nasal f'sitwazzjoni fejn ikollna 3, 4 u anke 6 kandidati fuq kull distrett, ħalli nkunu nistgħu nagħtu risposta darba l dejjem għal dak li xi darba kienu żewġ partiti. Żewġ partiti illi jiddispjaċini ngħid li tul daw l-aħħar 35 sena ħlew ħanajdu hekk. 35 sena mill-istorja politika ta' pajjiżna jitajru bil-korruzzjoni ta' xulxin fejn ħadd ma weħel ħaq ġurnata ħabs. U mbagħad bniedem ma jħallas il-kont tad-dawl, jiġu jaqtawlu l-miter jitallaw fil-qorti, min jaf daw il-kontijiet tad-dawl tal-kwartieri u tal-gażini jħallsuhomx. Dak ikun servej interessanti? Le, jidher li le, minn din l-informazzjoni ħarġet tal-ewwel kienu qegħdin jgħidu li l-Partit Nazzjonalista biss għandu id-dejn u ma ħallas il-kontijiet u jidher li reċentament ukoll kienet ħarġu u ħadd ma ċaħada li s-Super One ukoll għandu xi 10 miljuni dejn. Fosthom il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Però ovvjament ma tifhimx il-poplu kif kontent li jaqta' d-dawl ilu jaqbeż ġiex kontijiet, imma l-partit min jaf alla kemm il-sena jaf ilhom ma jħallsu d-dawl u l-ilma u jgħidu xejn mhu xejn. Spiss nisimgħu tikkritika l-Unjoni Ewropea. Għala tagħmel dan imma hekk ġast għax kontrija jew x'inhu huma l-fatturi li jinkwetawk daqshekk mill-Unjoni Ewropea tal-li. Iva, inkwetanti ħafna, mala. Ħanibdew għax biex wieħed jifhem l-argument inti tibda mill-bidu. Il-bidu x'inhu? Meta l-Unjoni Ewropea ma kienitx teżisti, iżda kienet EEC, European Economic Community. Mala. Daw kienu assoċjazzjoni membri minn kull pajjiż fl-Ewropa illi flimkien kienu jagħmlu trattati ta' negozji biex il-prodott Ewropew jinbeħ fl-Ewropa u jiġi esportat. Imma l-importanza kienet illi l-manufattura
issir fl-Ewropa u jistanew l-industri Ewropej U jħadmu l-Ewropej. u jħadmu l-Ewropej, il-ħaddiem jikber, jgħix ħajja deċenti bħalma kien. Pereżempju, jekk tara s-sebgħinijiet, il-Ġermanja, l-Italja, l-Olanda, Franza. Standard of living fid-dinja bħal Ewropa, ġenerali. L-lum Imma x'ġara? Grupp ta' politikanti korrotti li daw ġew imkeċċija mix-xenarju politika ta' pajjiżhom stess, daw ingħaqdu. Iffurmaw grupp. Semmewh Unjoni Ewropea. Sada tant dak grupp. Marru bl-idea tagħhom lejn li jisir. B'xi mod daw irnexxielhom jikkonvinċuhom. U inħolqot li hu. Mela, minn assoċjazzjoni merkantili tan-negozju issa ġiet assoċjazzjoni politika. U hija l-inkwetanti politika. Ma dekx tan-negozju issa ġejt politika. Bl-innu u bil-bandiera. Meta kienu ċerti li daħlu lil kulħadd fl-ixkora, ħarġu bit-trattat ta' Lisbona. X'inhu? Il-Kostituzzjoni l-ġdida. Meta il-Kostituzzjoni m'għaddietx b'referendum ġo ċertu pajjiżi, dak li ma daħlux mill-bieb, daħlu mit-tieqa. Il-famuż Trattat ta' Lisbona, fejn il-Prim Ministri ta' kull pajjiż konċernat daw marru jiffirmaw trattat mingħajr l-approvazzjoni tal-poplu, mingħajr ma l-poplu kien jaf x'fih dak it-trattat. Laqqas il-politiċi ma kienu jafux fih. Le, laqqa xejn. U dik hija l-iktar ħaġa inkwetanti. Għax imbagħad wara sirna nafu illi l-Kostituzzjoni ta' Malta kważi qegħdem mal xejn illum għax il-Kostituzzjoni tal-Unjoni Ewropea overrides the Maltese Constitution. Sawa? Apparti minn hekk, jien dak iż-żmien l-2004 kont għad ninħaddan il-Partit Nazzjonalista. Bħala partit, mhux bħala ġibi. Però jiena minħabba l-fatt li t-sijiet tiegħi minn naħa ommi kollha jgħixu l-Ingilterra, tkellimt magħhom u l-ebda wieħed mit-sijiet ma qalli xi ħaġa favur l-Unjoni Ewropea. Tkellimt ma' ħbib tiegħi Ingliżi, ħbib tiegħi Italjani, ħbib tiegħi Ġermaniżi u kollha qaluli ma jaqblilkomx titħlu fl-Unjoni Ewropea għax jagħmlukom skjavi. U jiena illum nista' ngħid gburi li jivvotajt kontra id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Għax l-umenu jekk il-poplu Malti llum qed ibati il-konsegwenzi mhux it-torti tiegħi ħabib. Għal-min forsi ma jafx l-Unjoni Ewropea għadhom kemm issuġġerew u aktarx tgħaddi il-liġi. Li sas-sena 2035 maħniex nitkellmu l-bod voldiri. Prattikament 12 sena oħra. Il-karozzi tal-petrol u tal-diesel ma jkunux jistgħu jinxtraw iktar. Daw iridu bil-fors electric cars. Issa, dan x'impatt ħajħalli fuq pajjiżna? Aw ċar fejn iċċarġjaw biżejjed aw n-nies jaffordjawhom. Iċ-ċajta ta' seklu hija di. Apparti il-fatt li aħna maħniex ippreparati għal dawn l-affarijiet. Tista' tbiddel li trid fl-infrastruttura, li trid maħniex ippreparati waħda. It-tieni nies jiena xbajt nara fl-internet scrapyards ġewwa Franza, l-Italja, Ġermanja, l-Awstrija u l-Olanda mimlin karozzi ġodda, karozzi elettriċi għax ma jridhom ħadd. Ma jridhom ħadd għaliex. Għax daw mala batterija kull ma sterbik bejn 3 snin u 4 snin. Tirringrazzja l-Alla ittik 5. Batterija llum il-ġurnata, sal-lum il-ġurnata għandek bejn 5,000 u 6,000 euro. Kull batterija.
Però l-iktar ħaġa inkwetanti hija li dawn il-batteriji tant huma instabbli illi daw jieħdu n-nar mix-xejn. Fl-Ewropa xabaw jaqbdu karozzi. Ġida il-feda mux billi qed jgħidu. Alright? Illi jridu il-karozzi elettriċi biex ipaxxu erba' industrija kollox erba' ta' Mhix vera fuq l-ambjenti wkoll għax Le, żgur li- il-batri meta taqbad u wieħed ġab ninsejjen konti qed waqt programm għal tal-punt li daw jekk jabdu eżempju għandek il-garaxxijiet levels taħt l-art. Taqbad lek waħda ġol garax. jaqbdulek kollox. It-toxins li joħorġu jekk xi ħadd petaħ xi tieqa daħlu ġewwa da within seconds Jimut. jekk tkun contact dirett tmut. Tmut. U l-nies damu ma jgħidulhom xejn. Le, daw huma qegħdin jgħidulhom xejn. Il-karozza d-dum sigħat taqbad. Apparti milli meta l-batterija tispiċċa, ħajsir minna, kif ħad tiġi skrapjata, kif ħad tiġi rreċiklata. Għajdan maħniex qegħdin nitkellmu fuq sustanzi komuni, ta' batterija komuni. Mhux hekk. Alright? Volta li għandi għed taraħħa kummedi oħra pratikament bħal. Jiena qed nara li jagħmlu x'xenarju. bħal plastik. Issa għal-plastik sarna xi ħażin. Issa l-Unjoni Ewropea qed tgħid. 50 sena. L-ibda Issa dinja. l-Unjoni Ewropea qed tgħid hemm bżonn nerġgħu naqilbu għal ħġieġ. Anyhow, jiena diġà qed nimmaġina x-xenarju Malta ta' kemm għandna flezzijiet kollha bil-wires imdendlin minn ġol it-twieqi, niċċarġjaw il-karozzi fil-triq. Għax mhux kull blokka flezz għandha setta garaġijiet. Ħanġu konna solar panels u wires ħirġu minn kullum kien biex niċċarġi U niġu għar miċ-Ċina. Mela, il-gvern ftaħar ukoll li ħarekord ta' 2.2 biljuni fondi mill-EU għas-snin bej 2021 u 27, pratikament għal 6 snin 7. Dawk taħdimhom jiġu 314 miljun fis-sena. Dak li jkun jgħidlek u jgħid somma tajba. Però donnu ħadd m'għadu jsemmi x'qed inħallsu aħna lura fosthom dazzi, VAT. Lura f'volti li meta taħdem il-miljuni joqsu ħafna li nkunu ħadna. Enti għalfejn taħseb però li l-partiti tnejn li huma saret toġobhom daqshekk daqqa waħda li hu. Għax donnu li jagħmlu kollox huma kollox tajjeb, kollox iwa. Inti jara, inti hu mill-MPs tagħna illi telgħu hemm. Ara jridu jinżlu lura, il-għala. Mur s-saqsijom il-għala. U kemm qed jieħdu promotions u dejjem jitilgħu il-fuq. Żgur jgħidu kontra pajjiżhom u dejjem titilgħu. Le, apparti minn dan kollu. Mela, iż-żewġ 2.2 biljuni li jridu jieħdu. Mela, l-ewwel nies waħda mill-klawsoli li hemm u xinbilli niżel jiftaħar illi ħan jieħdu self ta' 2.2. Dawn irridu nkunu eligibbli għalihom dawn il-fondi. Ġifieri daw jekk l-Unjoni. U l-massimu li tista' tieħu li ħadd ma jieħu Appuntu. Issa, jekk da jidrilhom illi ma ħadniex noħduhom daw il-fondi, daw ma noħduhomx. X'inhu xinbilli niżel jiftaħar. Plus, l-interessi ħadd ma semmihom. L-interessi li se jitħallsu fuq dak il-flus ħajkunu eluf ta' miljuni u r-rata tal-interessi jekk kif inhi jew tiġi iddeterminata mill-li. Mhux aħna. Issa, inti semmejt figura ta' fuq 300 miljun fis-sena diġi jekk taħdem average. Aħna lill-Unjoni Ewropea inħallsu fuq 400 miljun fis-sena. Bejn VAT, dazzi, multi u l-imbarazzi kollha. U hawn nistaqsih il-poplu Maltijin. X'vantaġġ kien hemm li aħna nidħlu fl-Unjoni Ewropea jekk spiċċajna inħallsu iktar milli nieħdu. Ma tistax tiftaħ hekk għax jarrestawk jew jimmalmenawk. Trid toqgħod għalli jgħidulek huma. U jekk pajjiż jażel biex joħroġ bħalma ġara, meta ħarġet l-Ingilterra, iridu jpattu wiela, iridu jiffendikaw ruhom mill-Ingilterra, tant illi id-diriġenti Maltin irċevew ordni mill-EU biex
l-importaturi li jimportaw mill-Ingilterra jagħmluhom ħajjithom miżerja biex ma jimpurtawx iżjed mill-Ingilterra. Dana dejjem qed nitkellmu fuq li hu l-Unjoni Ewropea li tpinġi lilha nnifisha bħala l-paladin tal-libertà, id-demokrazija, u l-espressjoni ħielsa. Fil-fatt anka għal min ma jafx. Il-credit cards tan-nies li jiġu mill-Ingilterra u hawnhekk meta daw ħalsu fil-ħwienet, tal-ħwienet qed jeħlu iktar ma daqs li kieku għax daw ġabuh li huwa pajjiż daqs li kieku tat-tielet dinja. U rajnieh ukoll anke fil-mediċini, dan nuqqas ta' mediċini li kienu bħalissa fl-Ewropa huwa kollu tort tal-EU. Għax daw tefgħu l-Ingilterra peress ħarġu mill-EU. Daqs li kieku da xi pajjiż mhux sviluppat, meta da fil-verità sviluppat ħafna iktar minn pajjiżi li hemm ġol EU illum. U l-prezz qed iħallsu dejjem aħna. Le, Żvoldi tajjeb nibdew ikunu jafu mhux dejjem bla dubju. U jisimgħu stampa waħda. Punt ieħor huwa ilek snin sħaħ ukoll titkellem inti fuq il-problema ta' snajja. Li għalik kien żballi u l-iskejjel ta' snajja. Naħseb iż-żmien ta' raġun għax imbagħad fetħu l-Emcast, però naħseb jien l-Emcast. L-Emcast kien flop totali. Inti mill-esperjenza tax-xogħol tiegħek. Il-Malti qed joħorġu bħilit ta' snajja xi jaħlib barranin. Ara. Jekk għandna dawl qed inġibu. Jiena nħobb nibda l-istorja mill-bidunet mala. L-iskejjel tal-snajja meta għalqu fid-disajnijiet. Mala pajjiżna ilu mid-disajnijiet bla nies bis-sena. In-nies li kellna kienu kollha persuni li kellhom 40 u 50 sena, illi issa għalqu l-61 u l-65 u Malta ix-xuttat minn dak li aħna kellna ir-riżorsa naturali tan-nies bis-snajja. Meta għalqu trade schools, fetħu l-Emcast, illi inti tidħol titgħallem is-sena meta jkollok 16, bir-rispett kollu. L-esperti li ħarġu biha di sewwa għalija personali laqqas biex jixkupaw l-art huma tajbin. Għax inti tibda titgħallem is-sena meta jkollok 11. Bħalma konna meta kellna it-trade schools qabel. Sewwa u mhux inbilli toqgħodu tiġu bil-babbunati ta' child abuse. U għax l-istudenti jweġġaw fuq il-magni, fl-iskejjel ta' snajja qatt ma kien hemm inċidenti li weġġaw tfal, qatt. U tiġux b'dan ħafna skużi għax għazzistu l-Alla li ħalaqkom bihom daw minn għalikom intkom esperti fl-edukazzjoni. U naħseb aħjar tmorru l-iskola tal-primarja intkom? Għax mintom tajbin għal xejn, irfinajtu pajjiż. Ħallejtu pajjiż mingħajr snajja. Kenna nimpurtaw is-snajja minn barra, konsekwenza li llum qed jiġu nies minn pajjiżi tat-tielet dinja jgħidulek illi jafu snajja u mu veru xejn ta' titfa' bniedem electrician jaħdem fuq l-an tax-xogħol u meta tmur tara x'għamel da wara ġurnata xogħol tibda tħokk rasek u tibda letteralment Le, xi ħaġa li qed jintaqgħu ħafna Illum il-ġurnata l-kuntratturi qed ibatu biex isibu nies verament bis-snajja. Dak li għamiltu intom l-esperti fl-edukazzjoni, irvinajtu sistema, kellna sistema teknika, sistema li taħdem, x'babastu tagħmel? X'babastu tagħmel biex tieħdu dak il-100,000 paga għandkom biex toqgħodu tajdu li intom esperti? Laqqas għal-kindergarten minnkom tajbin, laqqas għal-kinder, imiskom tistħu, ħallejtuna b'xejn. Niġu biex nagħmlu proġett, meta nieħdu x-xogħol tibda tħokk rasek għax trid tarab min ħad tagħmlu, għax m'hawnx min, m'hawnx biex dak illi għamiltu. Punt ieħor huwa li ħareġ reċenti. Mill-aħħar ċensiment jidher li f'10 snin biss il-popolazzjoni barranija f'Malta żdiedet b'22% u dik Maltija naqset b'17%. Inti jinkwitak dan il-fatt għax dak kieku ġara l-Ġermanja.
jew l-Ingilterra kieku ġennu daw għal-politiċi Jiena għal-kemm mhux- fihom għandhom id-difetti tagħhom. U għaw Malta naraw għaw daw il-numri li huma allarmanti u tal-biża u kważi ma jiġri xejn. Kulħadd il-lupjat. Il-poplu il-lupjat. Ma x'futur qed tara fil-verità b'daw in-numri Futur. tal-Malti. Futur illi 20 sena oħra, il-popolazzjoni etnika Maltija, illi hija waħda mill-eqdem popli fid-dinja, waħda mill-eqdem popli, ma ninsewx, u semmejta dal-għodu din, it-tempji li għanna tal-imnajdra u l-ġgantija huma l-eqdem tempji fid-dinja, jiġifieri il-poplu Malti huwa wieħed mill-eqdem popli fid-dinja, poplu b'kultura, poplu li diġà kellu fidi, li diġà kellu lejxi xi ħares. U rittuh għax l-ewwel li ma kissirtu il-familja tradizzjonali, l-ewwel li ma kissirtu il-ġenituri bid-djun u apposta kissirtuhom biex ma jkollhomx tfal, biex iġġibu l-barranin, biex timponu l-multikulturalizmu, biex tmorru tiftaħru quddiem l-Unjoni Ewropea li issa sirna pajjiż kosmopolitan. Ma naftaħru issa għax 20 sena oħra bħalma qed jgħid Malkin, il-popolazzjoni etnika Maltija tispiċċa bye. U mbagħad araw x'ħad tagħmlu meta jkollna bħall-Ingilterra xi Prim Ministru Indjan. Mela, is-sena l-oħra tista' tgħid li kellna rekord ta' inċidenti fuq il-postijiet tax-xogħol mietu għamlu ħabta bdew imut wieħed kull ġimgħa. Ejja. X'qed iwassal għal dan imma in-nuqqas ta' esperjenza li qed ikollhom dal-ħaddiema minn barra ħafna drabi jew li daħlet ukoll il-mentalità jekk inti għandek l-allat tista' tagħmel li trid ġew dal-pajjiż. Mela, li inti għandek l-allat u tista' tagħmel li trid dak huwa ben fatt. Jekk inti żviluppatur u bħalma ftaħar żviluppatur jistieden il-Prim Ministru jieħdu jiekol biex wara jgħidlu x'għandu bżonn minn għandu, ovvjaw da jagħmel li jrid. Li jrid jagħmel da, mela dik hija waħda. It-tieni nies, inti meta ġibt ħaddiema barranin, l-ewwel barriera li għandek hija l-lingwa. Mela da, inti tgħidlu biex iġib barmil u ġablek kazzola. Tmur tgħidlu jġiblek pala, jġiblek xkora. Dana mhux ċajta dana maħniex qegħdin nitqu. Dana titħaq meta tisma' il-bniedem jitkellem. Tkellem il-mina ħaddem kulħadd l-istess. Imma dana tibgħat bniedem jitfilek id-dawl biex inti taħdem u flok ma jitfijiex għalek inti tmur taħdem u tibqa' mwaħħalem u mbagħad mhux titħaq tibki. Sewwa? Issa apparti minn hekk l-inċidenti qegħdin jiġu ikkawżati waħda minħabba l-barriera tal-lingwa bejn il-ħaddiema stess għax inti anke fuq l-ant għandek mixture ta' ħaddiema. 20 lingwa. Appuntu. U din hija waħda mill-ikbar problemi la. Fil-fatt naf li biċċit minnhom anke translators. Biex forsi b'xi mod jifhmu. Meta inti għandek pajjiżi li ġew mit-tielet dinja, dawn il-health and safety laqqas jafu x'inhu. Ġifieri da tala fuq fallakka d-dendel ma' ħabel da leh normali. Mala da mar jagħmel bħalma jagħmel is-soltu f'pajjiżu jaqa' u jmut. Kenna traċedja fejn ikkollassa bini li għadu qiegħed jinbena. Traġikament ġuvni tilef ħajtu, però xi ħadd taref iddeċieda illi ma tinfetaħx inkjesta. Għaliex? Mala dak il-bniedem, dak il-ġuvni li miet mhux ħaddiem kien. Imitkom tistħu tgħidu li intkom partit tal-ħaddiem? Anzi suppost int sur Prim Ministru li inti l-kap tal-partit tal-ħaddiema imissek tafas biex tinfetaħ inkjesta? Sawa, daw l-affarijiet illi qegħdin isiru. Mala kulħadd jaħbi. Jew inkella waqa' d-dar intradmet mara. Sawa. U il-peri ġi missju bħati daw community work. Jena bir-rispett kollu ta' Jena xi kultant niġi f'dubju. Inix qed ngħix ġo pajjiż illi niftaħru illi lħaqna l-Ewropa. Jew inix qed ngħix il-Libja
Meta kont naħdem il-Libja 10 snin ilu. Għax kważi il-mentalità li kien hemm il-Libja hija l-istess mentalità li għandna hawnhekk illum. Jungle. Mela, donnu fl-aħħar in-nies qed jindunaw bil-problema tal-overpopulation. Saret ħaġa komuni tista' tgħid kważi ta' kuljum, reġgħet jinqata' d-dawl, dranaċċi fuq kullum kien, toroq jaqqalaw kollox prattikament, traffiku ma jispiċċaqat, tista' tgħid mill-5 ta' filgħodu sa' 9 ta' billejl, inti taqbel mal-policy li l-ekonomija tibqa' tikber billi nġibu aktar nies fil-pajjiż. Ara, l-ewwel nies di l-ekonomija. Illi ħloqna. ċoe, l-ekonomija mhux li ħalqu il-politiċi. Din hija l-ekonomija li ħolqu l-iżviluppaturi u l-big business. U ż-żewġ partiti kellhom joqogħdu. Bir-rispett kollu diki. Għax la daw iffinanzjaw l-elezzjonijiet taż-żewġ partiti, issa ż-żewġ partiti spiċċaw il-konkubini tagħhom. Full stop. Dik hija l-istorja kollha. Mela, nibdew minn hemm. Issa, l-overpopulation. Inti bil-forsi tiżżid il-popolazzjoni. Għaliex? Għax dak kif ġiet, l-industrija tal-kostruzzjoni issa ġiet. L-unika ekonomija li qed iżżomm il-Malta għaddejja. Toqgħodx issemmi l-gaming ta' daka in-nitty-gritties. Il-vera ekonomija bħalissa hija l-kostruzzjoni. Mela, biex di ma tikkollassax u dik inqala il-President tal-iżviluppaturi ftit ta' snin ilu, da għalhekk qal we have created a white elephant. And now we have to sustain the white elephant. Kif? Kif? Billi ġib iżjed nies. Però ħajjiġi żmienu mhux fil-bot illi Malta mhux ħajkun hawn fejn tpoġġi attusa aħseb wara bniedem. U meta jasal dak il-jum, jikkollassa kollox. Mela, l-Ewropa titkellem. Ħansemmilek punt ieħor, inti semmejt l-infrastruttura. L-infrastruttura diġà ikkollassat, l-infrastruttura tant ikkollassat, right? Jiena ftit ta' snin ilu, ftit ta' xhur ilu kontatt, illi jekk niġu f'estremità, worst case scenario, illi jifqu l-arrows ta' Malta, m'għandniex iktar minn 4 sigħat ħażna ta' ilma. Kellimni wieħed, għalli Paul minn fejn ġibta dik il-figura. Għatlu ikkalkulajtek, għalliva, għalli żball wieħed għandek, għatlu xiex. Għalli għax mhux 4 sigħat għandna, satej. U satej bil-lejl biss. Għax binar laqqas kwarta manna. Mela, l-Ewropa titkellem ħafna fuq ir-rule of law. Aħna nafu li l-Malta ta' huwa grey list, naħseb ħadd ma jiġġustifika l-korruzzjoni li hawn Malta. Però taħseb li hu li l-Ewropa taqbad ma' pajjiż żgħir meta daw il-korruzzjoni li hemm hemmhekk. Mela ħafna ikbar minn tagħna. Mela, l-ewwel nies jiena qatt l-ewwel u nerġa' ngħidha issa u ngħidha anke fil-live videos tiegħi. L-Unjoni Ewropea hija l-iktar istituzzjoni mafjuża u korrotta li hawn fid-dinja. Tant illi Nigel Farage kien jitfidhom u jgħidilhom jekk għandkom il-ħila. Għax ma tsibux awditur li jiffirmalkom l-accounts. L-accounts finanzjarji ta' kull sena. Għax daw awdituri għandhom. U ħamma jirdi firma. U jixbdulhom jgħidulhom isma' hekk u hekk. Imma meta jaslu għal bilanċ isibu eluf ta' miljuni ta' euro illi daw osfru, ħadd ma jaf x'sar minnhom. U l-ebda awditur mu qed ipoġġi il-firma tiegħu fuq ir-rendikont finanzjarju tal-Unjoni Ewropea. Mela sorry, mela inti qed tiġi tajt lili ħallil meta int lili tallimni? U bir-rispett kollu, il-Malta għaliex poġġawha fil-grey list. Alright? Għax jiena dik id-domanda illi impoġġi, kienet mossa politika, kienet mossa biex min qed jaħsel flusu Malta imur jaħsilhom hemm. Ħafna jgħidu. Mela,
Jien ku dak il-fatt li l-Labour Party donna sar jelaq li hu iktar mill-PM kważi. X'taħseb però li hu dan nuqqas ta' leadership jew għax bil-Malti jibżaw u jekk ma taqbilx magħhom saru jwaħlu lek left right hand center. Sew. Manka sanzjonijiet bħalma għamlu lil Poland lill-Ungerija. Ħalli issa Poland qed jilaqgħu għax ovvjament qed jaċċettaw ir-refuġjati mill-Ukrajna allura tisolvulhom biċċa problema. Imma hemmhekk qegħdin issa fis-sens daw. Malli jiġi xi darba kollox normali ħajġgħu waħlulhom għax li hu timponi l-imħalfin tipo li triti jew jemnu fix jemnu huma jaqbellilhom. X'taħseb fuq dal-ħaġa? Mela, jiena għalhekk minn dejjem kontatt Malta ma jaqbil laqgħa tkun parti mill-Unjoni Ewropea. Ma jaqbillekx nażar. Aħna x'għandna. Aħna għandna politiċi eletti fil-Parlament illi kif appena titfalhom karrotta qisu ħmar jiġru wara għadin. Rridu nkunu tal-ewwel fl-Ewropa dejjem donnu issa. Mela, irridu nkunu l-ewwel illi ngħidu iva. Irridu nkunu l-ewwel illi nobdu. Irridu nkunu l-ewwel illi nitbaxxew. Irridu nkunu l-ewwel illi ninżlu kokka u rridu nkunu l-ewwel illi nispiċċaw mingħajr snin. Jiġifieri aħna rridu nkunu l-ewwel f'kollox. B'riżultat illi pajjiżna ġibnieh letteralment seftur. Issa, x'aħna nieħdu minn da kollu xejn. U jiena bir-rispett kollu, anke nisma' Maltin jgħidulek għax jekk noħorġu immutu bil-ġuħ. Di l-istess kanzunetta li kontu tkantaw fis-sebgħinijiet meta minn toffri tikeċċi l-Ingliżi. Għax jekk jitilqu l-Ingliżi immutu bil-ġuħ. Mitna bil-ġuħ le. Anzi l-pajjiż iffjorixxa għax il-Malti kapaċi. Intom li tridu temnu fikom infuskom u li intkom kapaċi. Jekk temnu li intkom kapaċi, l-Unjoni Ewropea m'għandniex nagħmluha. Full stop. Mela ftit ilu għala suġġett tal-abort. F'dan il-pajjiż il-gvern prova jdaħħal liġi li qal qed hemmhekk biss biex tipproteġi s-saħħa tal-mara. Ħarġu biżibilju tobba qalu li mhux vera li dan huwa abort. Inti bħala partit favur jew kontra l-abort. U temmen il-liġi li kien ħajdaħħal il-gvern huwa abort fil-verità jew ġast vera kif qalu biex tipproteġi l-mara. Mela, il-Partit Popolari dejjem għamilha ċara daqs il-kristall aħna ma naċċettaw l-abort taħt l-ebda ċirkostanza ħlief li jekk verament l-om tkun fil-periklu li titlef ħajjita. Li dawk il-każijiet f'60 sena jekk kienaw 5. Jekk kienaw 5. U tajjeb ngħidu dejjem salvaw il-mara. Eżatt, dejjem salvaw il-lum. Sewwa? Għal-liġi, l-abbozz ta' liġi illi ovvjament qed idaħħal fis-seħħ il-Prim jew il-Gvern Laburista. Mu veru xejn illi biex jipproteġi id-dritt tal-mara jew il-ħajja tal-mara jew il-welfare being tal-mara. Din hija triq għall-abort. Daqshekk. Għax il-liġi kif pinġewa jekk il-mara tajt għax jien għandi breakdown issa xi naħriġ tqila pop l-abort. Għax jiena qed ituni l-morning blues għax issa tqila pop l-abort. Għal kull ħaġa ta' xejn issa l-abort. Diġà ħareġ survey illi daw l-aħħar xhur 500 tarbija ġiet abortita bil-morning after. Jiġifieri, u meta tisma' ir-raġunijiet ta' tqallih għax l-ebda waħda minnhom ma kienet kapaċi tgħid ir-raġuni jew tagħti raġuni valida għaliex. Jew għax jiena għadni żgħira u rrid ingawdi, għax jiena m'iniex kbira biżżejjed biex ikolli tfal, għax jiena ma naffordjax illi jkolli tfal, bir-rispett kollu. Meta kont tfal jien kien hawn min kellu 10 tfal. Issa toqgħodux tgħiduli għax kalzetta waħda, żarbuna waħda. Ħaġa waħda ngħidilkom jien. Trabbew fil-faqar b'kalzetta waħda u żarbuna waħda. Kibru, sabu xogħol, bdew jaħdmu u kienu kapaċi jibnu dar. Tal-lum
Grazzi għal politika li ġdida li għandna f'pajjiżna, politika li niftaħru li permezz tagħha ilħaqna l-Ewropa, kopja laqqas jistgħu jixtru post. Grazzi Partit Laburista, grazzi Partit Nazzjonalista. Issa donna bdiet iċċekċek ukoll f'ċertu pajjiżi tal-Ewropa biex terġa' tidħol lura l-liefa. Enti taħseb daw ħajdaħluha ġas biex terġa' tidħol id-dixxiplina forsi fil-popli, jew għax daw qed jaħsbu għal gwerra eventwalment kontra Russja. Mela, U jinkwetak il-fatt li donnu l-Ewropa imkien ma tissemma l-kelma paċi iktar, imma anzi dejjem jappellaw biex jibbatu iktar armi l-Ukrajna biex joqogħdu jiġġieldu kontra Russja. il-gwerra kontra il-Russja ila ġejja mhux minn issa. Ila ġejja minn żmien il-1920s. Għaliex? Ir-Russja hija art vasta. Hija art mimlija rikkezzi, gass naturali, deb, żejt, faħam, kull tip ta' ħadid, minerali li trid ġo Russja issib. U ovvjament hemm forzi illi jridu iva illi jużaw lill-Ewropa u lill-poplu Ewropew biex jinvadi l-Russja. U għalhekk inqalat din il-babbunata tal-Ukrajna, di il-gwerra tal-Ukrajna mixej ħlief logħba poker illi nħolqot wara tixwix minn ċertu entitajiet biex waslet illi r-Russja ħadet id-deċiżjoni li tinvadi l-Ukrajna bil-konsekwenza illi dak li riedu ċertu entitajiet issa qed iseħħ qed jinbijaw l-armi l-Ukrajna, l-Ukrajna m'għandix flus, allura qed tagħti pagamenti lura billi tihom art fertili, l-art li fiha kien jikber il-qamħ u għadu jikber il-qamħ, ġifieri għax ara xtelf għal poplu Ukren li jista' dik l-art m'għadix tagħhom ġiet art tal-barrani. Il-lieba ħatidħol għalhekk biex jibnu l-armata tal-Unjoni Ewropea u jekk il-Prim Ministru tagħna ikun min ikun, jekk jiddeċiedi illi jdaħħal il-lieba biex jibni armata biex jibgħat is-soldati Maltin għal qatla, jiena nitlob ir-riżenja tiegħu millum stess. Aħna pajjiż neutrali, aħna laqqas biss suppost nikkummentaw fuqhom dawn l-affarijiet, aħseb wara kemm tmur tiddikjara s-sanzjonijiet kontra r-Russja, ara int kontra min trid tagħmel is-sanzjonijiet. Aħna mejtin bil-ġuħ ħammorru nagħmlu s-sanzjonijiet kontra pajjiż miljun darbi kbar minna. Mhux iddaħqu n-nisbikom qegħdin. Issa x'sejrin tagħmlu? Tibatu li til-Malti jiġġielet il-gwerer ta' ħaddieħor? Mhux biżżejjed ċaċru demmhom missirietna jiġġieldu il-gwerer ta' ħaddieħor, gwerer li laqqas biss nafu għal xi ġew iddikjarati in the first place. Sewwa, aħseb wara llum li kellna Prim Ministru li ħadem għal paċi fil-Mediterran, ħadem għal neutralità ta' Malta, tmorru intkom, kissirtu kollox, mortu ddikjarajtu is-sanzjonijiet u issa qed issemmu anke il-possibilità tal-lieva u l-armata tal-Unjoni Ewropea. Imiskom tistħu. Jien ma nafx kif tippretendu li tibqgħu hemm fil-Parlament tilabuha tal-paladini, tas-salvaturi u tippretendu li l-poplu jibqa' jgħidilkom grazzi. Imiskom tistħu. Problema oħra li jidher li hawn fix-xena lokali huma l-prezzijiet. Hawn splużjoni sħiħa, l-ewwel waħlu fil-Covid, issa waħlu fil-gwerra. Fil-verità x'taħseb li l-problemi li hawn aġenti li qed japprofittaw jew li xi taħlita daqsxejn ta' kollox fil-verità. Għax donnu jiġri l-prezzijiet qed jibqgħu jolew u qed jolew mhux biftit ta' 10% aħna nimpurtaw. Aħna fix-xogħol tagħna nimpurtaw
affarijiet tal-ħadid bħal pajpijiet, fittings, air conditions, boilers. Il-ħadid għala biktar minn 70% bħala materja prima. Il-manufattura għoliet bi 15% oħra. Dak għadu barra minn Malta. Issa dak il-prodotti trid iġġibhom hawn Malta u tbieħhom. Ovvjament, l-aġent mhux ħajamillek inqas minn 40% profit għax da minnhom irid jħallas it-taxxi u l-VAT. U l-ħaddiema u U kollox. l-ħaddiema u kollox, jiġifieri dana meta taqta l-ispejjeż b'kollox, l-importatur sawa u il-suppliers li għandna Malta mhux qed jibqalhom iktar minn 15% profit fil-boots group. Mela, l-aħħar domanda ta' malajla xil-ħin wasal biex jiskadilna. X'taħseb li hu l-futur ta' Malta fil-vera meta tara dal-affarijiet kollha li qed jiġru? Jekk mhux ħanaqbdu l-barri minn runu, naffaċċaw il-problemi u naffaċċawhom bis-serjetà ta' mhux ingorru fuq il-Facebook, billi tgorr fuq il-Facebook min tħassolvi xejn. Għandkom partit li iva, partit żgħir li qiegħed jikber, però partit onest. Jekk verament tridu li pajjiżkom jiġi lura għandkom u jekk verament tridu tissalvagwardjaw il-futur ta' wliedkom, l-unika soluzzjoni għal Malta hija waħda. Partit Popolari fil-Gvern. Mela, Paul, nirringrazzjak ħafna tal-qajt l-istadina tagħna, naħseb kienet diskursata interessanti ħafna. Għaddejna kemm stajna suġġetti varji. Nittama fil-futur ikon iktar okkażjonijiet fej tista' ovvjament tgħaddi l-veduti tiegħek fuq il-partit tagħkom. Aħna bħala media nemmnu li għandu kulħadd dritt jitkellem, temmen fiex temmen. Anka nies li ovvjament jemmnu l-oppost totalment tiegħek. Dak fattu kulħadd għandu drittu. Però li niċċensuraw in-nies għax għal xi raġuni ma jaqblux magħna f'xi ħaġa jew oħra u għal minn hekk nippruvaw nibagħtuhom il-ħabs fil-fema tagħna hija xi ħaġa inaċċettabbli f'pajjiż ċivilizzat. U daw l-kemm sejħa ġurnalisti għalija personali huma xeħlif jemnu daw fir-reġimi bħal minn Nord Korea u dawk għax dawk jagħmlu l-istess. Jo taqbel magħna, inkella nkisru. Jew inkella nkisruk. Mela, nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejla u nistedinhom biex nintaqgħu nerġgħu il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi lilkom.